F'Mejju tas-sena d-dieħla Malta se tospita konferenza maġġuri fil-qasam soċjali, il-European Social Services Conference organizzata mill-European Social Network. L-ISN issir kull sena fi bliet differenti fl-Ewropa u għalija jattendu mijiet ta' rappreżentanti fil-qasam soċjali minn madwar id-dinja kollha, l-aktar mill-Ewropa. Din se tkun it-tieni darba li se ssir f'Malta wara li kienet saret fil-kapitali Maltija fl-2017. Il-33 edizzjoni tal-ISN għadha kemm saret fid-Danimarka din il-ġimgħa fejn madwar 700 delegat minn 39 pajjiż iddiskutew kif it-teknoloġija tista' tejjeb il-ħidma fil-qasam soċjali u allura l-ħajja tan-nies. Fil-fattur il-konferenza spikkaw robots li qed iwettqu proġetti soċjali, wieħed partikolari qed jitħaddem minn din il-mara fil-Ġappun li kellha aċċident u spiċċat f'siġġu tar-roti. Din issa tkun ta' faraġ għal persuni li għaddejjin minn solitudni fid-Danimarka. Minn Malta attenda grupp ta' professjonisti minn setturi differenti li jaħdmu mal-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsin Soċjali, l-FSWS, li kellhom l-opportunità jaqsmu l-arfin tagħhom u anki jitalmu minn kif pajjiżi oħra jħadmu s-servizzi soċjali tagħhom. F'kumment ma' One News il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grish tispjega s-sinifikat li konferenza bħal din issir Malta. Għadna kif ħadna sem fit-33 edizzjoni tal-European Social Services Conference organizzata mill-European Social Network ġewwa Aarhus id-Danimarka. Fit-tmiem din il-konferenza ġie mħabbar li l-konferenza se ssir għat-tieni darba ġewwa Malta f'Mejju tas-sena li ġejja. Din hija okkażjoni kbira għalina biex nuru kif Malta ninvestu fin-nies.